Issa anke l-qorti qed teżiġi li l-għalliema jingħataw protezzjoni. Deċiżjoni li toħroġ mill-Maġistrat Joe Mifsud li qudiemu deru żewġ tirġiel akkużati bil-kjass li qam fil-bidu tal-ġimgħa fl-iskola ta' Pembroke fejn żewġ għalliema spiċċaw feruti. L-akkużati huma missier u tziju ta' student ta' 13-il sena. L-irġiel ittellaw il-qorti fl-istess waqt li kienu għaddejjin ta' ħdidiet urġenti bejn il-Ministru Evarist Bartolo u l-Union tal-Għalliema l-MUT biex issir xi ħaġa dwar is-sigurtà fl-iskejjel li issa laħqet l-agħar livell tagħha u wara li l-Gvern baqa' totalment ċass fuq din is-sitwazzjoni. Fil-qorti sar magħruf kif Feliciano Camilleri ta' 35 sena mill-Florjana u hu Alexander Camilleri, soldat mal-Forzi Armati ta' Malta, fil-kariga ta' Staff Sergeant, marru l-iskola wara li allegatament iben Feliciano Camilleri kien qed jiġi ibbulijat minn student ieħor. L-aħwa kienu mixlijin li ferew ħafif tifel u żewġ uffiċjali tal-iskola li jeddew lill-istess uffiċjali li użaw kliem baxx fil-pubbliku u li kissru l-paċi pubblika. It-talba mid-difiża biex huma jingħataw il-libertà proviżorja ma ntlaqatx mill-qorti preseduta mill-Maġistrat Joe Mifsud. Il-Maġistrat qal li s-soċjetà tkun qed tirriskja jekk tippermetti lil ġenerazzjoni aktar żagħżugħa li tadotta attitudni ta' xejn mhu xejn u tagħmel li trid bla ma jkun hemm dixxilpina meta jkun hemm il-ħtieġa. Il-qorti ordnat li ma jiġux ippubblikati l-ismijiet tal-minorenni, il-ġenituri tal-vittma u l-istaff tal-iskola u talbet ukoll ordni ta' protezzjoni temporanja fuq l-istaff. Jekk din tiġi miksura, tfisser massimu ta' 7,000 euro multa jew sentejn ħabs.